Illum tabret id-deċiżjoni tal-Papa Franġisku li jaħtarni segretarju aġġunt, wieħed mis-segretarji fil-Kongregazzjoni tad-Dottrina tal-Fidi. Talabni wkoll li nibqa' raj ta' din il-Knisja għażiża bħala Arċisqof ta' Malta, ifakkarni kull meta niltaqa' miegħu li issa għandi l-għajnuna tal-Isqof Awżiljarju u mill-qudiem nirringrazzja ħafna l-Monsinjur Joseph Gallia Kurmi tal-għajnuna kollha li qed jagħtini u se jkompli jagħtini wkoll waqt li nilqa' b'sens ta' responsabilità din il-kariga ġdida li għandi f'Ruma. Tfisser li ftit jiem fix-xahar ikolli nqatta'hom hemmhekk, imma bħalma ħafna drabi fakkarni l-Papa m'hemmx ħafna bot, hemm sija titjira u fl-istess ħin il-Papa jieħu l-okkażjoni biex isellem lill-poplu Malti u Awċi u jagħtina l-barka tiegħu u aħna nirringrazzjawh u nitolbu ħafna l-Papa Franġisku.